Riministru, inti lek ftit iżjed minn 7 xhur li ħadt il-kariga. Bħal kull pajjiż fid-dinja, Malta għaddejja minn żmien diffiċli minħabba l-firxa tal-pandemija COVID-19. Kien hemm moment fejn grazzi għall-awtoritajiet tas-saħħa, il-frontliners kif ukoll is-sagrifiċċji li kull wieħed waħda minna għamilna, ħassejna li bdejna mixjin fit-triq it-tajba, li bdejna nelbu dan il-virus. Sakemm reġgħet laħqitna r-reba. U int, Prim Ministru, flimkien mal-kabinet ta' ministri inkompetenti tiegħek, iddaj jiftu taħt il-pressjoni tal-ftit li ma jaqbżux opportunità biex idawru lira żejda minn fuq il-bqija tal-poplu. Injorajt il-pariri tal-professjonisti tas-saħħa, esponejt il-poplu tiegħek għat-tieni mewġa, insistejtu li tafu x'intom tagħmlu, u żgur li kontu tafu x'intom tagħmlu. Timlew il-bwiet tal-ftit fil-waqt li tilagħbu bis-saħħa tal-bqija, u l-fatt li rajtu sal-ponta tamneħilkom wassal għal-konsegwenzi li sejbatihom kulħadd, dawk li jaħdmu b'mod onest għall-ħobża ta' kuljum, kif ukoll dawk li pruvaw idawru lira minn fuq saħħitna. U meta s-sitwazzjoni ddeteriorat, int Prim Ministru għażilt li titfa' l-ħtija fuq minn m'għandux vuċi minn flok tammetti l-iżbalji tiegħek, għażilt li tinsiga l-mibeda sabiex taħbi l-inkompetenza tal-gvern li tmexxi int. Qar minn hekk, użajt lil dawk li qed ifittxu ħajja ħjar sabiex tippremja lil min jilaq sabiex jiffanga. Meta stajt użaj dawk ir-riżorsi għal min verament huwa fil-bżonn, imma l-aqwa li norganizzaw il-kunċerti u l-ballijiet taħt il-qamar ta' Wissu biex nuru li kollox business as usual u x'hekk. Dan kollu mhux għajn li f'daqqa ta' ħarta fuq il-ħaddiema tas-saħħa, il-vulnerabbli, dawk li tilfu l-impjieg, dawk li ma setgħux iżuru lill-maħbubin tagħhom għal xhur sħaħ, tfal li ġew imċaħda mill-edukazzjoni u ħafna oħrajn li għalihom il-futur qarib huwa żmien ta' inċertezza u biża'. F'liema pajjiż il-mexxej jerħilha l-btala meta ħafna nies bilkemm qed ikampaw biex jitimgħu lill-familja jew isalvaw in-negozju li tant ħadmu biex jibnu. Prim Ministru, daħqa fuq wiċċek intattilna li l-mewġ fil-baħar qiegħed. Mela ħantuk metafora li żgur tifhimha. Meta vapur ikun fil-maltemp, l-aħħar li jabbanduna l-okra tal-baħar u l-kaptan u għandu jispira l-ekwipaġġ bil-fiduċja li se jwassalhom fi bħra aktar kalmi u li se jsalvaw. Int ilek iżjed minn 7 xhur li ħadt il-kariga u żammejt weda waħda, dik li int sejjaħt kontinwità. F'7 xhur l-ebda persuna ma ħadet ġustizzja. Minn flok kellna litanija regolari ta' skandli fosthom il-Memorandum of Understanding li misterjożament ġie mitluf u li mbagħad misterjożament instab, kuntratti li ma jeżistux, xhieda fil-qrati ta' ministri bla sinsla, uffiċjali pubbliċi li minn flok assistew lis-Sir Ġustizzja għażlu li jxekkluha. Ġi premjat minn kellu jirriżenja taħt delta mistħija li minn gideb lil poplu sfaċċatament. Prim Ministru, int fallejt meta taħt ħarstek l-iktar xhud importanti fil-każ li jeżżess il-pajjiżna ma ġiex protett u kważi safa bla ħajja. Irrelevanti jekk ġiex attakkat jew weġġax lil nifsu. Il-verità hi li apparti mill-COVID-19 Malta hija infettata mill-virus tal-korruzzjoni u l-kriminalità organizzata. L-istituzzjonijiet tagħna huma morda u l-istrutturi li għandhom isostnuhom huma mnawra. Prim Ministru, minn flok taħrab għal xi holiday, immissek qiegħed tiffaċċja lil din il-marda bil-qawwa kollha li hemm bżonn. Immissek qiegħed tfejjaq dan il-pajjiż. Immissek qiegħed tipproteġi d-demokrazija. Aħna se nżommuk responsabbli ta' dan kollu. U sakemm is-Sur Ġustizzja, maħniex se nifu.